Anke fis-settur tal-ambjent il-Partit Nazzjonalista mhux jikkritika biss, iżda qed jaħdem fuq proposti sostenibbli biex ikunu inklużi fil-programm elettorali li jmiss. Hekk spjega l-kellim tal-Oppożizzjoni għal politika ambjentali Robert Kutajjar waqt li kienet jipparteċipa fi programm ta' diskussjoni fuq Radio 103. Oppożizzjoni mhux negattiva illi nikkritikaw biss u naħseb illi iva sa nkunu qegħdin nagħmlu pjan jiena nista' nagħti garanzija lilek u lil kull min qed isegwi illi l-Partit Nazzjonalista illum bdejna naħdmu fuq proposti għal programm elettorali li fil-mument opportun dan se nkunu qegħdin nippubblikaw irid ngħid illi l-ambjent mhux klixé sa jkun bil-fatti ewlieni fil-ħsibijiet tagħna f'dak li għandu x'jaqsam il-programm elettorali. Robert Kutajjar kompla li hemm bżonn qawwi ta' bilanċ bejn l-iżvilupp u l-ambjent. Dan aktar u aktar meta l-Ministru tal-Ambjent Aron Farrugia matul l-istess programm ammetta li għall-Gvern l-ambjent ma kienx priorità. Jiena komdu ħafna ngħid il-Gvern Laburista kellu suċċessi kbar ekonomiċi u smoħra fil-pajjiż, però l-ambjent ma kienx priorità. Il-kellim tal-Oppożizzjoni qal li grazzi għal Partit Nazzjonalista u l-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ l-emerġenza fil-klima ingħatat l-importanza li xirqilha billi tellat fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Konna l-Oppożizzjoni, Andrew, mill-Oppożizzjoni propju li ressaqna mozzjoni fil-Parlament biex ikollna emerġenza tal-klima li l-Oppożizzjoni kienet xprunata għax tkellimna għax smajna mal-KNZ illi kienet qed tirrappreżenta 30 għaqda. Sallum il-Gvern dak illi aħna ftemna f'dik il-mozzjoni illi l-Gvern kellu jiġi maż-żgħażagħ u mal-Oppożizzjoni. Għalhekk aħna rridu li żgħażagħ ikunu fiċ-ċentru ta' kull deċiżjoni, għalhekk qed ngħidu illi żgħażagħ għandhom ikollhom Ministru responsabbli flimkien mal-qasam ieħor. Minnaħa l-oħra tenna Robert Kutajjar u ċar li l-Gvern Laburista falla l-kollox fl-immaniġġar tal-iskart.